Komplet tinstema l-kumpilazzjoni ta' xhieda fil-konfront ta' Jordan Azzopardi, iż-żagħżugħ li qed jiġi mixli b'akkużi ta' traffikar u pussess ta' droga, ċirkolazzjoni ta' flus folozz u armi. L-erba' fil-qorti wieħed mix-xhieda Owen James Formosa għal huwa kien wieħed minn dawk lejali ta' Jordan Azzopardi, iżda kien għala xeba minn għandu u tnejn minn sħabu għax l-istess akkużat ħaseb li kien qed joħoglu l-klijenti għand ħaddieħor. U qal li mar f'diversi postijiet u appartamenti li kienu magħrufa li kienu tal-akkużat u minn hemm kien jixtri droga kokaina. Qal li kien jiltaqa' ħafna ma' ċertu Ramirez Vella ta' 20 sena minn Ħaltarxien li tressaq il-qorti nhar it-tlieta u nżamm arrestat wara li ġie akkużat b'pussess ta' droga kokaina u eroina u li allegatament inqabad bihom ftit il-bogħod minn skola. Mistoqsi mill-prosekuzzjoni kif jaf li ħafna mill-postijiet minn fejn kien jixtri droga kienu tal-akkużat, Formosa qal li kemm il-darba raħ hemm jiċċekkja l-affarijiet u ma jġib ix-xogħol lil min ħadem jaħdem miegħu. Huwa semma persuni bħal Ramirez li kien jaqdih meta kien imur biex jixtri droga. Fil-bidu ta' seduta xedu żewġ impjegati minn żewġ ħwienet differenti tal-merċa fejn it-tnejn li huma qalu li f'Marzu li għadda raġel anzjan mar jixtri 3 tiflixken tal-luminata u fiż-żewġ tidrabi prova jħallas b'karta tal-100 euro. Iż-żewġ impjegati mis-żewġ ħwienet differenti mal-ewwel intebħu li din kienet falsa u ma ċċettawiex. Wara r-riżulta li dan l-anzjan kien parti mill-klan ta' Jordan Azzopardi. Fil-każ xed ukoll il-perit Ruben Vassallo li huwa sit il-villa li tinsab fil-ħawi ta' San Martin fil-Wardija. Il-perit semma kif l-akkużat kien ħallas kirja ta' 3500 euro u qal li kien majjat fil-post bħala sit il-villa fejn hemmhekk il-pulizija bdiet tagħmel it-tfittxijiet tagħha. Huwa qal il-pulizija bdiet tfittex far li hemm biswit il-villa fejn daw bdew ifittxu fil-ħitan tas-sejjieħ u ħadu xi affarijiet. Il-perit semma kif il-pulizija levat xi flus li kienu f'borża. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ titmexxa mill-ispettur Mark Merċiqa u Justin Grek fil-waqt li għall-akkużati qegħdin jidhru l-avukati Arthur Azzopardi u Alfred Abela. Il-każ se jkompli l-4 24 ta' April.